ħala parti mid-dil li sar bejn Marlin Farrugia u Simon Buzuttil, teżist il-weda li jekk Marlin Farrugia ma tkun xeletta fil-parlament, din tkun kooptit mil-partid nazjonalista u tiħu sidġu xorta. Zvela dan il-gazzetta il-torċa li komplet toħroġ dettali mill-laqa tal-grupp parlamentari ta' nar l-erba li għadda, Biġ dan isir il-ħsipu li ma s-sirġ by election fuq id-distret ta' xaħat li kun tela minn zoġ distretti u ċeda siġġu. Skont il-torċa din kienet wahda mill-affarijiet li ġabu rabja kbira fil-grupp parlamentari li l-taqa l-erba u li skont dak zvelat minn One News aktar kmini din il ġima kien wiħet imqalleb. Id-dil bejn farruġa -buzu u buzutti ġibet u koll attenzjoni ta' opinjonisti u lenin fil-gazzetti tal-ħatt. L-ex-ministru Michael Falzon u Michela Spiteri innotaw il-mod xejn tajjeb kif beda jow tħabbar il ftajim bejn Marlin Farruġa tal-Partit Demokratiku u Simon Buzutti kap tal-Partit Nazjonalista. Simon Buzutti jgħajt li l-dil mux lest u Marlin Farruġa tat id dettalji fuq Facebook. Innota Michael Falzon l-artiklu tijow jirrifletti u fuq l-instabilta li jista jkunem fi gvern li Marlin Farrugia tkun tamel parti minnu. Meta tkellem dwar kif b'dow herġin id-detalji minn Farrugia, id-deskriva dan bħala strategija minna ta' Farrugia. U biex isaxħa l-argumenti u jajt li mux bis kienem kummenti fuq Facebook, izda artiklu maħsub bid-detalji fit Times of Malta mid deputat mxej taħħa xa Anthony Buttigieċ. Michael Falzon jitkellem dwar isċenari possibli u jgħid li jekk jirbaħ il-Partit Nazjonalista mal-Partit Demokratiku, Marlin Farrugia tkun qed tikkontrolla l-Gvern. Intant Michela Spiteri kidbet fit Times of Malta li l-koalizzjoni u għadil tattiku deskrit bħala riskju opportunist biex tintrebaħ l-elezzjoni. Titkellem dwar kif dak li għamel Simon Bozottil fit-Mexxija jissa jidher mhux bizzejiet. Hawn kidbet kif il-Partit Nazzjonalista u għamaruf li fl-modi tiegħu dejjem ma b'makakkarija u qatt ma kellu jirrikorri għal dawn il-gimmicks tal aħħar minuta. Diġa minn kif kienu komunikati l-affarijiet, emm ixċeda li Buzottil u Farrugia muġdajem edin fuq l-istess linja, kidbet Spiteri, itfakkar u kol kif fil waqt li Marlin li fuq affarijiet l-esti, Simon Buzuttil kellu jirtira bitċa. Deputati parlamentari u ma demoralizzati u konfużi fil waqt li jem partitari li iswa bħala selawt, għalet Spiteri b'referenza għal dawk li jemnu l-partit imbiħ dan xejn ma jawgura tajjeb kitbet spiteri fit-Times of Malta.